Il-Prim Ministru Bertabella żżar it-timijiet kreattivi taż-żewġ studios lokali li ħolqu l-esperjenza immersiva tal-Viżjoni Malta 2050. L-esperjenza immersiva l-ewwel waħda x-xort tagħha f'Malta se tintwera f'installazzjoni artistika mibnija apposta fid-daħla tal-Belt Valletta. Din se tilqa' il-pubbliku ġenerali u tispjega aħjar il-viżjoni nazzjonali għal Malta għal 25 sena li ġejjin. Dan se jsir permezz ta' rakkonti ċinematografiku u elementi awdjoviżivi sinkronizzati bir-reqqa. Fih wieħed se jara proġezzjonijiet kbar, sekwenzi animati u dawl atmosferiku flimkien ma' mużika u narrazzjoni li jibdlu il-post fiżiku f'kanvas. F'din iż-żjara t-timijiet uraw lill-Prim Ministru partijiet mix-xogħlijiet li ħadmu fuqhom, sekwenzi ewlenin li jirriflettu id-dettall u l-ambizzjoni tal-proġett. Fuq id-dimnet tal-iżvilupp viżiv u ċinematografiku hemm Stargate Studios, studio lokali tal-produzzjoni tal-films li qed imexxi il-ħolqien u l-integrazzjoni tas-sekwenzi animat tal-proġett. Magħhom jidħol ix-xogħol ta' Elton Zarb u Kevin Abela, professjonisti tal-kompożizzjoni tal-mużika li jikkumplementaw id-dimensjoni viżiva b'dik tal-ħoss fejn mużika oriġinali u narrattiva mitkellma jiġu flimkien. L-esperjenza immersiva se tkun miftuħa l pubbliku fil-ġimgħat li ġejjin wara l-avveniment uffiċjali ta' tnedija tal-Viżjoni Malta 2050 li se jsir fi Pjazza Tritoni fis-27 ta' Frar.